Inselmulkom għall-ewwel episodju mis-sensiela Paġna minn Ktieb, fejn ħankun qed nistennukom tingħaqdu magħna għal ftit minuti ta' qari bil-Malti. Illum se naqralkom silta mir-romanz ta' Antoinette Borg bl-isem ta' Fittixni. Julia, Aziza tiegħi, aħfirli, ma mesniex ġibtek hawn. Mesni smajt mill-leħen fgat li beda jidwi mill-font ta' qalbi dakinhar. Sta sikkittu minflok tajt widen lill-leħen sotu mqanqal ta' missierek. Ħallejtu jikkonvinċini li m'hemmx periklu. Emmint li stajna nagħmlu xi ħaġa biex id-dinja nħallwilek aħjar milli sibnija. Emmint li d-dinja għandha bżonn nies bħalna li jagħmlu dak li l-beżżija ma jagħmlux. Żbaljajt. Jiddispjaċini Aziza binti. Jiddispjaċini li mhux se narak tikber, tiġri, taqbes, tirkeb iżwiemel u titla' mas-siġar. Li mhux se narak tisfidani, temiżni, tbaqbaqni, tannaqni, tħabbatni u tħarbatni bil-qilla li naf li hemm tfexfex ġo fik. Id-demm jiġbed wara kollox. Għajnejk magħluqin u aktarx mhux se narhom jixelu tal-aħħar. Kieku kellek tiftaħhom, titbissimli bħas-soltu, taħsibha xi logħba. Imma tiftaħhomx qalbi mhux għalissa. Orqod ftit ieħor sbejħa, għax l-ebda ħolma kera ma tista' tiżbuq il-ħmar il-lejl taw barra. Kemm jinbela. Aħfirli Aziza tiegħi. Skużani, ċaqlaqtlek il-kaxxa u kważi qajjimtek. Ma rridx nittisturbak, imma dik il-mewġa ħażditni u bla ma rid tigranfajt mal-kaxxa. Qed nixxaqqaq bil-kess ħassa. Nxift minn ġewwa ma baqalix saħħa nissara ma' mewġa oħra. Dalwaqt raqqadna l-baħar pupa tiegħi. Ħanini, minħabba l-bluwa tiegħi, il-lejla flok qed inkantalek l-anja tal-irqat tas-soltu. Qed inkantalek il-qrara mnikta tiegħi. Bil-baħar imġewwa jilaba ta' konfessjonarju. Il-lejla, il-banju li poġġejtek ġo fih m'għandux tarf. U l-ilma ta' ġo fih iswed, lewn id-dlam. Din ir-rawa bajda hija r-riq tal-baħar irrabjat, mhux bżiżaq tas-sapun. Il-lejla flok qed inbennek komda u sħuna f'dirajja, poġġejtek ġo kaxxa kisħa li aktar trid tagħmilha ta' tebut. Il-lejla l-istorja li qed naqralek ma tispiċċax u għexu kuntenti għal dejjem. Jisni qed nara bħal dawl fuq dik in-naħa. Dik dajsa, jew qed niddelirja. Orqod ruħi, orqod. Ħalli ħibennek u jħannek il-mewġ u tiftaħ xajnejk. It-toma ta' melħ qed tiskula minn bejn iċ-ċekċik ta' snieni u qed toħnoq li griżmejja. Ma nafx it-toma tal-baħar jew it-toma ta' dmuħ. Bit waħda l-baħar qed ibandalni ta' parsi bil-ħlewwa. Imma bl-oħra qed jiġbidni minn taħt. Ħwejġi mtaqlin kompliċi qed ifittxu jankrawni mal-qiegħ. U issa ġej tingiż mellisi ma' ġismi kollu. U resqin lejja ħafna ċriki ta' dawl u kuluri jduru u jisfnu qudiemi. Qed nibża binti. Għajnejja qed jingħalqu u jdejja qed jintelqu. Dawk in-nokli sbieħ. Il-melħ, il-mewġ, il-mewt. Aħfirli qalbi. Ma kienx jistħoq li nkun ommok. Imma inti taf li minkejja l-bluwa tiegħi inħobbok. U b'xi mod x'imkien qatt nerġgħu nsibu l-xulxin. Dik kienet silta minn Fittixni ta' Antoinette Borg. U fil-fatt nistennuha. Tingħaqad magħna. Kif inti Antoinette? All right, inti tajba? Tajba, grazzi. Tajb li ngħidu li fl-2015 Antoinette telqet mix-xogħol tagħha biex tipprova twettaq il-ħolma tagħha li tikteb ktieb u fl-2016 fil-fatt pubblikajt Fittixni li jissawwa finalist għal premju Terra Maxkat ta' din is-sena. Mela, Antoinette, ir-romanz tiegħek jinseċ flimkien elementi reali u oħrajn fittizji. Għandna pereżempju postijiet reali bħal Biblioteka Nazzjonali li hija importanti fir-romanz ma' imħalta ma' postijiet fittizji bħal ħallumi, għandna karattri fittizji bħal Jack u l-familja tiegħu ma' karattri reali bħal Trevor Zara u għandna wkoll avvenimenti storiċi bħal Gwerra Ċivili Spanjola u ovvjament avvenimenti fittizji bħal nawfraġġju pereżempju ta' Jessica u omma. X'inhi l-idea wara kollu? Kif qed tgħid inti r-romanz jinseċ għandu taħlita ta' elementi fittizji u elementi reali. Issa, naħseb li l-iskop oriġinali kien pjuttost wieħed prattiku. Per eżempju, semmejt ħallumi inti meta immaġinajt l-istorja immaġinajta f'ċertu setting fejn ikun hemm bajja, jkun hemm port, ikun hemm irdum
u ma stajtx naħseb posta u Malta li jaqbel, allura bil-fors kelli nikkrea villaġġ fittizju. Mill-banda l-oħra mbagħad il-postijiet reali naħseb li huma importanti għaliex iqarbu lill-qarrej mal-istorja, ġifri l-qarrej jħossu iktar parti mill-istorja jista' jidħol iktar fiha. U kif semmejt inti pereżempju l-biblioteka u ċertu avvenimenti storiċi u karattri. Dik mill-lat prattiku, però naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar ukoll il-fatt li hemm dit taħlita jirrifletti xi ftit ukoll anki l-personalità tiegħi. Jiena bħala accountant inħobb niċċekkja l-affarijiet nara li huma konsistenti, inħobb nanalizza nirriċerka nara li affarijiet jagħmlu sens, imma fl-istess ħin imbagħad inħobb nuża l-kreattività, l-immaġinazzjoni u naħseb illi dal-bilanċ taż-żewġ elementi ħarġu mingħajr ma rrid fil-ktieb, fl-istorja. Antoinette, fittixni bħala ġeneru jaqa' taħt il-kategorija ta' Young Adult Fiction. Taħseb li l-għonet x'inhuma l-elementi li taħseb li jiddefinixxuh dan il-ġeneru u taħseb li huwa xi ftit patronizzanti forsi bħala terminu? Mela, ħanitkellem għalija meta niġi biex nikteb storja, meta jkolli storja jew tema li nixtieq nesplora, ma noqgħodx ngħid ara ħanikteb ktieb għaż-żgħażagħ jew ħanikteb ktieb għall-adulti. Biss inħalli l-istorja tiżvolġi nara x'inhuma l-aħjar karattri li ħajwaslu l-istorja, l-vuċijiet, is-setting. Mbagħad ikun biss meta nibda noqrob lejn pubblikazzjoni li wieħed jibda jgħid imma x'tip ta' array l-iktar li se jogħġbu dan il-ktieb. Ġifieri iktar nara bħala kwistjoni ta' marketing fuq li ma xkaffa se tpoġġih il-ktieb. Issa fittix niġi kategorizzat bħala ktieb young adults. Issa insaqsejtni x'inhuma l-elementi li jagħmlu ktieb li jikkategorizzaw ktieb bħala young adult jew le. Naħseb li huma l-elementi li iqarbu il-ktieb lejn dik is-sezzjoni partikolari. Pereżempju jekk qed nitkellmu fuq iż-żgħażagħ, il-kotba young adults huma dawk li fihom karattri żgħażagħ li jitrattaw temi li jappellaw għaż-żgħażagħ, li jkun fihom ċertu jkun miktubin b'ċertu stil, b'ċertu lingwaġġ li jappella għaż-żgħażagħ. Pereżempju fit-Tixni wieħed mill-naraturi prinċipali huwa tfajjel tifel li għandu 12 sena u allura naħseb kienet waħda mir-raġunijiet ewlenin għalfejn il-ktieb ġie kategorizzat bħala young adult. Sa sejtni wkoll jekk hux patronizzanti li jkun hemm kategorija speċifika għal young adults. Naħseb il-fatt li teżisti kategorija per se mhijiex ma tinkwetanix, ġifieri ma naħsibx li hija patronizzanti. Naħseb li tkun problema mbagħad jekk ikun l-istil kif ikun miktub il-ktieb jekk ikun patronizzanti, ma naħsibx li għandna nagħtu blimar mhux għaż-żgħażagħ biss għall-qarja kollha. Jew isek qed tippritka intu tikteb imma naħseb li l-awtur qatt m'għandu jiġġudika ma biss jinterpreta l-istorja. Antoinette, waħda mit-temi preżenti fil-ktieb hija relazzjoni xkultant diffiċli u xkultant pjaċevoli bejn il-kbar u l-adolescenti. U inti taqsam ukoll il-karattri jisu f'żewġ kategoriji għandna il-karattri l-ħażina bħal Miss Buġejja, Mr. Jack u għandna l-Gwardjan, u bagħad hemm il-karattri jekk imsejħa tajbin bħal Bużnannu ta' Jack u Jessica innifisha. Kien hemm xi għan għal dan kollu għalfejn isek samtom bejn tajbin u ħżiena biex ngħidu hekk. Kif qed tgħid inti hemm karattri daqsxejn estremi fil-ktieb, hemm dawk li huma jidhru koroħ ħafna u dawk li jidhru sbieħ. Issa, dawk mhux jiena ddiskrivejthom hekk imma n-naraturi. Pereżempju, jekk qed nitkellmu fuq Miss Buġejja li hija karattru mill-ħżiena, qed jiddiskrivija hekk Jack li kellu esperjenza fil-klassi li kienet traumatika għalih għaliex ħassu redikolat quddiem sħabu u dik l-esperjenza ġellitu li Miss Buġejja jarak jara u tagħmel x'tagħmel Miss Buġejja qatt mhu se jiddiskrivija b'mod pożittiv. Mbagħad mill-banda l-oħra għandna l-karattri illi huma pjuttost pożittivi. Naħseb li fl-aħħar mill-aħħar provajt nirrifletti f'dawn il-narrazzjonijiet il-natura umana x'aħna għandna ħabta. Meta ntaqgħu ma' nies skont l-esperjenza li konna magħhom impoġġuhom fuq keffa oħra tal-miżin. Mela daw il-ħżiena, daw it-tajbin. Dawk li huma ħżiena narawhom koroħ dejjem, dawk li huma tajbin
dawk huma nidolizzawhom kważi. U naħseb li iż-żgħażagħ ikunu għaddejjin f'fażi f'ħajjithom fejn di jagħmluha ħafna. Fl-istess waqt però ma japplikax għal karattri kollha tal-ktieb. Pereżempju relazzjoni li hemm bejn Jack u n-nana tiegħu mhijiex hekk. In-nana tiegħu daqqa jara kera u jgerger kontrija u mill-banda l-oħra xi kultant jgħid mawx li għandna laqwa nanna. Ġifieri naħseb li fl-aħħar mill-aħħar jirriflettu l-esperjenza umana. Antoinetta, hawnhekk qed naraw sensiela ta' kotba li b'xi mod jew ieħor, b'mod sottili jew le direttament jew indirett huma marbutin ma' romanz. Tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Mela, ħanibda mill-kotba ta' Trevor Zara, l-avventuri ta' Trevor Zara. Dawn huma kotba illi meta kont żgħira kont inħobb naqra ħafna fil-fatt dan wieħed mill-kotba tiegħi milli kelli tal-1978. Meta kont żgħira kont inħobb ħafna naqra dawn l-avventuri u xi ftit snin ilu meta t-tifel tiegħi ġie biex jitla fil-livell sekondarju kellu proġett tal-qari u propju għażel li jaqra xi kotba ta' Trevor Zara waqt li kienu qegħdin iduru d-dar ġietni l-kurżità hekk u qbadthom u bdejt naqrom. U kien hemmhekk ġifieri li ġitni l-ispirazzjoni daħlet f'moħħi din ix-xena ta' tifel qed isib ritratt u bdejt niżvolġiha fl-istorja ta' Fittixni. Eventwalment imbagħad Trevor Zara b'xorti kbira ltqajt miegħu waqt li kont qed nikteb Fittixni u ġentilment ara l-manuskritt u ħalli li nota sabiħa ħafna fuq il-qoxra tal-ktieb. Issa, bħala stil Fittixni huwa influenzat ħafna u ispirat ħafna minn dat tip ta' avventuri. Ġifri, hemm ħafna elementi, hemm in-nanna, hemm il-sajf, hemm l-avventura li b'xi mod daħlu fl-istorja ta' Fittixni bħala ispirazzjoni. Ngħaddi għal dan wassalib tal-fidda li bħal kotba ta' Trevor Zara wkoll naħseb li għandu post speċjali fil-letteratura Maltija għaż-żgħażagħ u huwa relatat ħafna ma' Fittixni għaliex Jack propju isib ir-ritratt ġo dan il-ktieb u mbagħad jiddeċiedi li jaqra l-ktieb u waqt li qed jaqra l-ktieb u waqt li qed jirrakkonta l-istorja tiegħu qed iqabbel x'inhu jiġri lilu ma' dak li qed jiġri l-protagonist Xandru tas-Salib tal-Fidda. U hemm ċertu paralleliżmu bejn iż-żewġ kotba għaddej waqt l-istorja wkoll. Pereżempju, għandek il-fatt tal-misteru tas-Salib tal-Fidda, misteru tal-passat. Għandek l-element ta' relazzjoni li qed tinbena bejn Xandru u Rosina. Ġifieri dak jimxu id fit fil-ktieb. U hawnhekk għandna l-aħħar wieħed li huwa Rebecca ta' Daphne du Maurier x'hekk. Mela, Rebecca huwa l-ktieb illi għallimni kif napprezza l-letteratura. Bażikament meta kont iżgħar kont inħobb naqra kotba ta' Agatha Christie, thrillers, page turners, dawk illi ikollok storja li tkun eċitanti ħafna, illi tiżommok fuq ix-xwieq u tkun trid tkompli tqalleb biex tiskopri x'ġara sal-aħħar. Mil-banda l-oħra meta għalaqt il-ktieb issodisfajt il-kurżità ma jħallulek xejn, ġifieri m'hemmx dawk it-temi profondi li jħalluk taħseb. Mil-banda l-oħra, il-kotba tal-letteratura, tal-iskola speċjalment, kont insibhom daqsxejn tedjanti, paragrafu tittaqra ħal darba darbtejn biex tifhmu sew, u kont inwarrabhom għax kont insibhom li ma tistax tirilassa daqshekk bihom. Darba minnhom kont qed naqra thriller u fit-thriller jissemma dal-ktieb Rebecca u ġietni kurżità u ddeċidejt li nipprova naqrah. U dan huwa ktieb li nkiteb fit-tletinijiet. Imma qishom kiteb illum, ġifieri huwa ktieb li huwa miktub b'mod intelligenti ħafna, fih temi profondi, imma fl-istess ħin huwa page turner għax iżommok fuq ix-xwieq huwa misteru li iżommok taqra sal-aħħar u allura qed tara mela mhux bil-fors il-kotba tal-letteratura ikunu tedjanti. U minn dakinhar ġifieri bdejt naqra iżjed u napprezza iktar il-letteratura u llum ovvjament iktar naqra kotba li huma ta' dat tip milli kotba iktar ngħidu aħna popolari. Grazzi ħafna Antoinetta li ġejt u Grazzi lilek. il-kotba u s-sibil tiegħek.
Grazzi ħafna lilkom tal-li segwejtuna u ħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Witch in Witch fejn se niltaqgħu ma' awtur jew awtriċi oħra. Narawkom.